Hibernians ħadu s-sitra bħataħħum dan l-istaġun meta fl-Istadium Nazzjonali huma qelbu lill-Balzan bl-iskor ta' 2-1. Il-Pawlisti marru fil-vantaġġ wara 8 minuti meta mill-corner ta' Jake Grech Imanol Iriberri ola tajjeb u b'daqqa ta' ras fir-roħna qelb lil Nawmowski għal-wieħed b'xejn. Għalkemm ir-reazzjoni ta' Balzan kienet xi ftit fjakka huma rnexxielhom jagħmlu l-iskor indaqs fid-39 minuta meta l-ballun wasal f'saqajn Steve Pisani illi mid-distanza venven xud bomba u tefa' l-ballun fir-roħna. Għal-wieħed b'wieħed. Fit-tieni taqsima, il-tim ta' Hibernians irnexxielhom għal darb'oħra jerġgħu imorru fil-vantaġġ meta mal-wieħed u 80 minuta Iriberri twaqqaf il-kaxxa u mill-11-il metru tefa' l-ballun naħaw il-goalkeeper oħra sabiex skurja il-gol tar-rebħa għat-tim tara ġdid. Riżultat finali Hibernians 2 Balzan 1 bil-logħba tkun ikkontrollata mir-referi Imanol Grech. Il-plejer Jake Grech ta' Hibernians kien infutat bħala l-POV player tal-logħba.